Ir-Randan hu żmien favorevoli biex naħsbu dwar kif qed ngħixu fl-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Jibda bil-liturġija tal-erba' tal-irmiet b'qudiesa li fiha jitqiegħed l-irmiet fuq dawk li jattendu fil-Knisja għal din iċ-ċelebrazzjoni. It-tqejjid tal-irmiet għandu oriġini fil-Bibbja, fit-Testament il-Qadim, bħal fil-ġrajja tal-profeta Ġona. U waslet l-aħbar għand is-sultan ta' Ninwe u qam mit-tron tiegħu. Neħħa l-mantar tiegħu minn fuqu, inkesa bil-bis tal-vistu u qgħad fuq l-irmiet. Kif ukoll fl-istorja tar-re David, u talab David lill-Alla għat-tifel u sam David u għadda l-lejl mixħud fl-art. Fit-Testament il-ġdid hemm kliem Kristu. Ħażin għalik Korazin, ħażin għalik Betsajda, għax li kieku saru f'Tir u Sidun il-mirakli li saru fik, kien ikun ilhom li nidmu bl-ixkora u bl-irmiet. Fl-erba' tal-irmiet kif ukoll fil-ġimgħa l-kbira nosservaw ir-regola tas-sawm u tal-astilenza. Insumu billi fil-ġurnata nieħdu biss ikla waħda u mingħajr laħam. Nistgħu niklu wkoll xi ħaġa fil-ħinijiet l-oħra. Nistgħu nixorbu mhux alkoħol f'kull ħin. Astinenza tfisser li ma niklux laħam, mhux biss tal-annimali imma wkoll tat-tjur. U ma jfissirx li minflok laħam nistgħu niklu ħut ta' kwalità għolja. Nidħlu fir-Randan bi tliet manjieri eżies fost il-poplu ludi u li Ġesu tom sens profond. Nagħmlu karità, nitolbu, insumu. Dan kollu biex nersqu ndaf lejn iċ-ċelebrazzjoni tal-Għid. Fl-ewwel qari tal-quddiesa tal-erba' tal-irmiet naqraw silta mill-profeta Ġoel li turina s-sens tar-Randan. Dan jgħid il-mulej: Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfieq. ċartu qlubkom u mhux ilbieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom. Għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tjieba u jisobih għal ħażin. Min jaf jerġa' x'jibdielu u jisobih u jħalli barka warajh. Offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba f'Sion. Ordnaw sawma, sejħu laqa imqazza. Iġbru il-poplu, qazzu il-ġema, għajtu xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-altar ħajibku l-qassisin għaddejja tal-mulej u ħajajdu ħenn għall-poplu tiegħek mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqażżeb liħ u jiġi fil-sien il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom. U l-mulej ġitu qejra għall-art tiegħu u għader lill-poplu tiegħu. Fis-salm responsorjali nitolbu hekk: U Alla ħenna lina għax dnibna. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi.
għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jien għadnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Roddli l-għena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja, Sidi, u fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Fit-tieni qari tal-Qudiesa tal-Erba' tal-Irmiet, San Pawl jgħidilna kif Kristu tabba bid-dnubiet tagħna. Ħuti, aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess hija tisejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni entek. Araw, issa hu żmien tajjeb, araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Fl-Evanġelju, Ġesu jgħidilna li Alla jħobbna, jara wkoll dak li hu moħħbi u jogħġbu min jagħmel kollox b'intenzjoni tajba. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: qisu li l-għemil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità, tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int, meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-lemenija biex bekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu moħħbi iroddlok hu. U meta titolbu, tkunux bħal dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bib warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiġġ ieħor għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem, iddilek xarek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi iroddlok hu. Wara l-omelija, is-saċerdot jistieden lil dawk preżenti biex iqiegħed ftit irmiet fuq rashom simbolu tal-penitenza u jgħid indmu u emnu fl-Evanġelju jew ftakar li inti trab u trab terġa' ssir.